Fil-programm News.mt illum se nitkellmu dwar fortifikazzjoni li min jaf kemm ipproteġiet tul is-snin lill-Arab, lill-Kavallieri, lill-Ingliżi, iżda issa kien imiss lill-awtoritajiet Maltin li jipproteġu lilha. Qegħdin nitkellmu dwar il-Forti Sant'Angelo li grazzi għal ħidma fost oħrajn ta' Heritage Malta ġiet restawrata u mogħtija d-dinjità kollha mistħoqqa lilha. L-ewwel nett ħajkun qed jieħu ċ-ċans li għall-ewwel darba fl-istorja dan is-sit ħajkun aċċessibbli għall-pubbliku. Qatt ma kien daqshekk aċċessibbli daqskemm ħajkun issa. Ilu jsebbaħ il-port il-kbir mijiet ta' snin. Bl-eżatt ma nafux sa minn meta iżda referenzi dwaru joħduna lura għal żmien klassiku. Dan huwa Forti Sant'Angelo, il-forti fit-tarf tal-Birgu li huwa simbolu ieħor tal-istorja sinjura tal-gżira tagħna. Dawk li diġà bdew iżuruh wara r-restawr li sarlu qed japprezzaw il-ġmiel tiegħu. Qed jieħdu gost b'sit li għal żmien twil kien mitluq, magħluq u abbandunat u llum qiegħed lura għandhom. Ma kienet l-ewwel darba li ġejt hawnhekk, ġifieri nommi kienet dejjem issemmiħ u tgħid li tixtieq tiġi u kienet vera ċitata taqbes. U ġejna sorek, oġbitni ħafna ma. Il-ġmiel li hawn fil-forti tapprezza fl-istorja kemm sabiħa u x'teżor kbir għandhom il-Gżejjer Maltin. Jidher li r-restawr sar veru bil-aqal il għaliex jiena kont ġejt dan it-torri f'dan il-kastell snin ilu u qed nara bidla enormi minn kif nafu jien għalli kif inhu llum. U l-fatt li fetħu għall-pubbliku bi prezz ridott ukoll, allura lina l-familja kienet faċli niġu. Ġejna sawwek. U x'taħseb minn dak li rajt? Sissa oġobni immens, ma kontx qatt kont nimmaġina li kien daqshekk kbir. Very beautiful, really. I did not expect to see a big place like that, really. Dwar l-istorja tal-forti tkellimna ma' Matthew Balzan, kuratur ta' Heritage Malta. L-użu ta' Sant'Angelo jmur lura l-diversi sekli, fil-fatt nistgħu ngħidu li huwa wieħed mill-iktar postijiet f'Malta li ġie użat matul kull perjodu tal-istorja tal-Gżejjer Maltin. Fil-fatt l-ewwel l-eqdem referenza fil-fatt għal dan il-post li dak iż-żmien kien jissejħ il-Kastru Maris, il-Kastell ta' ħdejn il-baħar, tmur lura l-1241 fejn ġiġa jissama li kien mibni, ġifieri dik ġiġa tagħti hint li il-kastell kien ġiġa mibni. Fil-fatt jeżistu anke wkoll ċertu dokumentazzjonijiet u saru xi ftit skoperti matul is-snin li jagħtu ħiel li aktar x'anke kienu binja eqdem li tmur lura anke sa żmien klassiku. Wara mbagħad iż-żmien medjevali fejn il-forti kien jintuża minn dak li seħ il-Kastellan li kien persuna mibgħut mir-re biex jara l-interessi tar-renju ikunu salvagwardjati. Mal-wasla tal-Ordni ta' San Ġwan f'Malta fl-1530 il-forti beda jintuża bħala residenza uffiċjali tal-Gran Mastru. Xi ħaġa li baqgħet issir sal-1558 il-forti kellu wkoll rwol importanti fl-assedju l-kbir. Fl-assedju l-kbir kien il-punt ewlieni ta' tmexxija tal-assedju minn naħa tal-Kavallieri wkoll, kien anke użat pereżempju biex jiġu attakkati batteriji torok fuq l-olja xebbera su anke fil-Kalkara. Mbagħad wara fl-1690 kien sar intervent kbir minn inġinier militari Carlos Grunenberg li prattikament bidel il-forma kollha ta' dan il-kastell biex bekk inbnew 4 batteriji kbar li jħarsu fuq id-daħa tal-port. L-aħħar użu militari tiegħu kien għad-difiża tal-port il-kbir fejn kien jissalvagwardja id-dħul u l-ħruġ tal-bastimenti fil-port. Wara l-1906 meta l-Armata Ingliża telqitu minn idea peress li ma baqax jagħmel iktar sens għal dik li hija t-teknoloġija militari beda jintuża mir-Royal Navy Ingliża. Fil-fatt dan kien wieħed mill-postijiet li għadda lura għand il-Gvern Malti biss wara jum il-Ħelsien. Forsi tul is-snin il-poplu tagħna ma kienx daqshekk konxju tat-tieġa li jħossib il-post. F'perjodu ta' wara l-gwerer u wara li l-poplu sar indipendenti u beda jaqdef għal rajh seta' kien hemm prijoritajiet oħra. Iżda llum apprezzajna ħtieġa li l-post jinżamm fi stat tajjeb. Mhux biss b'tifkira ta' missirijietna u biex jgħaddi lill-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni iżda biex ikun sfruttat il-potenzjal ekonomiku tiegħu.
kien fid-dawl ta' dan li sar restawr estensiv. Restawr tal-Forti Sant'Angelo kien pjuttost intensiv. Prattikament bdejna bil-prinċipju li l-fortizza nżommu dak kollu li sarġu fija sal-1979, ġifieri s-sena sa meta baqgħet tintuża l-skop militari. Fil-fatt barra restawr ta' dak kollu li kien hawnhekk tneħħew ukoll strutturi li bnew wara dik is-sena peress li ma kellhomx jaqsmu xejn mal-istorja tal-fortizza u anke ġew saru rikostruzzjonijiet ta' binjiet oħrajn li kienu twaqqgħu wara dik is-sena u allura ġejna bnejnihom biex kemm jista' jkun il-fortizza nerġuntu għall-forma oriġinali tagħha sal-1979. Il-fondi għar-restawr inqasmu fit-tnejn. Snin ilu l-Gvern ċentrali għadda madwar €1.5 biex saru xogħlijiet urġenza f'binjiet li kienu f'periklu li jintilfu u li fuqhom kien meħtieġ xogħol urġenti. Imbagħad kien hemm €13 miljun fondi li jagħmlu possibbli r-restawr li rranka fl-aħħar sentejn u li kien inawgurat nhar il-ġimgħa. Heritage Malta għandha lan li l-pubbliku jgawdi kemm jista' dan il-post, iżda fost l-ewwel li se jgawduh se jkun hemm dinjitarji. Ix-xogħol ta' hawnhekk huwa li ovvjament jinfetaħ għall pubbliku bħas-siti l-oħrajn kollha ta' Heritage Malta, minn hawn xahar ieħor ukoll se jospita laqgħat ta' ċogim. Wara dak imbagħad jiġifieri jkun sit miftuħ kuljum bħal siti l-oħrajn kollha fejn hawnhekk il-pubbliku l-viżitaturi jistgħu jesperjenzaw esperjenza pjuttost innovattiva fejn għandna sensiela ta' anke esperjenzi immersivi fejn il-glorja kollha ta' dan il-post tiġi spjegata biċċa biċċa u anke l-interventi li saru fuq il-binja matul is-snin. Il-forti huwa wkoll il-lok fejn minnu jkunu jistgħu jitgawdew postijiet oħra. Ikompli għamel l-esperjenza ta' żjara fil-Kottonera bħala waħda mill-aqwa. Barra minn hekk, minn hawnhekk il-pubbliku jista' jara dera panoramika tal-Port il-Kbir, id-deriet li wieħed jista' jara minn hawnhekk huma pjuttost uniċi, fatt id-dawra l-Port il-Kbir, il-Kottonera, eċċetera, u fil-fatt minna anke punti importanti ħafna tal-interpretazzjoni ta' ġewwija li ma nifqux biss fuq il-fortizza manka dak li jkun ħajsib spjegazzjoni ta' xaw fil-madwar, ġifieri l-kuntest tal-fortizza. U barra minn hekk nispjegaw diversi punti li kienu importanti fl-istorja tal-fortizza u kif ukoll il-fortizza influwenzat l-istorja ta' Malta. Il-ħitan għoljien li rajna f'dawn il-filmati, l-arkitettura mill-isbaħ u d-dettall fenomenali jagħmlu storja ta' pajjiż u storja ta' poplu. Poplu li fil-waqt li llum ikun qed jikteb paġni ġodda fl-istorja tal-gżira jisimha Malta qed japprezza dejjem aktar minn fejn ġej. Aw post tal-ġen kif ikun mqassam li tarah huwa komdu ħafna qiegħed ġi attrezzat u irranġat to the best of my knowledge biex ngħid hekk. Huwa ġewra kemm għal Malta u kemm għal Mediterran, ġifieri biex tiġi tgawdi mill-wied kulturali tagħna xi ħaġa li hija xi ħaġa l-qalbi, allura okkażjoni bħal din ma nitlifix. Jien naħseb li kont inkun qed nitlef ħafna kieku ma ġejtx nar dan il-forti hekk grandjuż u majestus ta' żmien l-Ordni tal-Kavalieri ta' Malta. Dal-proġett jagħmilna lilna ħafna kburin, speċjalment aħna l-Maltin. Dan is-servizz flimkien mal-programmi kollha li xandarna sa issa tistgħu issibuhom fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube. Iżda lil hemm mit-televiżjoni, lil hemm mill-użu tat-teknoloġija u tal-computers nisperaw li tagħmlu wkoll attività sportiva. Infatti il-kollega Stefan Borg stħarreġ dwar inizjattivi finanzjarji sabiex appuntu l-pubbliku jipparteċipa f'attività sportiva. Naraw. L-aħħar snin żdied bil-bost tal-għarfien dwar is-saħħa fiżika l-eżerċizzju fiżiku d-dieta bilanċjata. Studji xjentifiċi jkomplu jikkonfermaw li ħajja attiva flimkien ma' dieta nutrittiva jipprevenu l-mart u konsegwenzi negattivi marbuta mas-saħħa. Dawn huma elementi li dwarhom saru konxi wkoll il-kapijiet tal-pajjiżi li qed jenfasizzaw dejjem aktar il-ħtieġa tal-prevenzjoni aktar mill-kura. Għalhekk qed jieħdu d-deċiżjonijiet biex jinċentivaw ħajja iktar sana u Malta mhijiex eċċezzjoni. Budget 2016 introdotta miżuri li ftit qabel rajna bħalhom. Fost oħrajn it-tnaqqis fil-memberships tal-ġim nitkellmu
minn 18% għal 7%. Ġejna propju hawnhekk f'ġim biex naraw kemm dan l-effett jinħass, kemm in-nies qed jiġu f'ġim u għal xiex tkun ir-raġuni prinċipali li jagħmlu dan. Kellimna ma' Martin Farrugia, direttur maniġerjali tal-ġim Active Zone fl-Imsida. Fisser din il-miżura tal-Gvern bħala waħda li se tixpruna l-investiment fil-qasam sportiv. Iktar ma jkun hemm inċentivi bħal daw, iktar wieħed jitħajja biex investi, wara jkun hemm iktar lok li iktar nies jiġġoinjaw klabs bħal daw. Jaqbel miegħu Kevin De Cesare li l-kumpanija tiegħu tmexxi ġim mewlien f'Paċeville. Ifhimni l-fatt li pereżempju għalina li l-VAT ħajtnaqqas minn 18 għal 7 hija ħaġa tajba ħafna. Ovvjament aħna dak kull sena dejjem jola naqra l-prezz. Għala kull darba għax il-VAT ħadd itneqqas ovvjament aħna ħanaddu għall-klijenti mal-ewwel, so dejjem ħajkunu ħajfrankaw minnha. Fl-istess ħin, iktar klijenti jfissru inċentiv għal iktar investiment. Naqbdu u ninvestu. U palissa ħana investiment ġdid naġawek, ħanaġġa nbidlu ħafna affarijiet hawnhekk u kull sena dejjem inbidlu. Iktar ikonna inċettivi, iktar hemm ċans li nonfqu fil-tiġdid tal-business test tagħna. Fi-żjara li għamilna fil-ġim, spikkat id-diversità ta' eżerċizzji differenti. Min jixtieq jitlef il-pis, minn biex iżomm ruħu attiv, u oħrajn determinati li jipperfezzjonaw il-fiżika tagħhom. Jien bħalissa da bil-maternity leave, allura għandi iktar ċans biex naqas naqra mill-pis, biex nħossni iktar aħjar u biex nkun dejjem attiva. Fimni jagħmilek tajjeb għal saħtek, ħabba l-għada, ħabba tirrilaksi għażjed. Għal dak biżiet li niġijiet. U kemm ilek? Tiju, lej li nagħmilhom 4 snin. Ma hawnhekk li kważi 6 xhur. Notajt xi kambjament fiżiku? Kambjamenti kollok u għaliex anke kif titbaxxa u kif qabel kont imbagħad naqra minn idejja stantellaħħom. Il-ġim tiltaqa' ma' nies ta' kull età u minn kull sfera tal-ħajja. Għal min għadu student, kull inċentiv finanzjarju jiswa mitqlu leb. Xin eżempju ikolli il-fris bejn il-lezzjonijiet minflok jinaf noqgħod kif tgħid kif jgħaddi l-ħin. Niġi għaw nagħmel tip ta' sport. Jien ilni sentej kważi issa. U ġifieri hija ta' soddisfazzjon kbira għax matul iż-żmien rajt riżultati. Martin Farrugia jgħid li permezz ta' dawn l-inizjattivi jinkoraġġixxu iktar nies jinvolvu ruhom f'attivitajiet fiżiċi biex hekk jista' jkollna aktar nies b'saħħithom fil-ġejjieni. Ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni, ħajkollok ġenerazzjoni li ħadkun iktar b'saħħitha mill-oħra, ġifieri mill-lat ta' budget tal-gvern, naħseb fil-futur ikollu iktar nies b'saħħithom ma jkollux dak il-problemi ta' spazju bħalissa fl-isptar, pinnoli u mart u tobba ġifieri. Ukoll hemm ċertu affarijiet nieqsin li bħalissa forsi li huma saru komuni. Oħrajn ikollhom bżonn li jirrikorru għal eżerċizzju fiżiku biex jirkupraw minn xi diffikultà li jkunu għaddew minnha. I went through 2 knee surgeries and now I'm with the recovery. Like I was before in competitions, I study a bit about nutrition and a bit, not about like get muscles, but like a proper nutrition for sports. U kif jgħid il-Malti, iż-żmien ma jistenna l-ħadd, għalhekk azzjoni immedjata u f'waqta hija essenzjali. M'għandix bogħod hawnhekk, ma nħossu tajjeb għas-saħħa ħafna għall-kolesterol għall-għada. U meta nixtieħu iżjed ikollna bżonn. Miżura oħra mħabbra mill-budget fil-qasam sportiv l-estensjoni tat-taxxa ta' dħul ta' 7.5% li issa se jgawdu minnha l-atleti kollha u coaches. Però mhux biss, anke fl-iskejjel se tiżdied il-ħidma. Sinerġija mal-Ministeru għall-Edukazzjoni se jsir proġett pilota ta' sessjonijiet attivi fl-iskejjel sekondari. Għax kif jgħidu jekk nindukraw kultura sportiva sa minn meta nkunu żgħar, l-inċentivi finanzjarji li joffru l-gvernijiet ikunu biss iċ-ċirasa fuq il-kejk. Għaliex iċ-ċittadin ikun diġà għażel stil ta' ħajja b'saħħitha. U jekk hemm suġġetti li taħsbu li jimmeritaw jagħmlu parti mill-programm tagħna nħeġġixkom tiktbulna aħna għandna paġna fuq Facebook fejn kontinwament aħna naġġornaw b'dak li jkun qiegħed jiġri. Grazzi tal-li kontu magħna lejla l-kumplament tas-sera tat-tajba.